1391 persuna. Dan huwa l-ammont ta' persuni li bejn l-2017 u l-2023 ġew mejjuna jsiru sidien ta' djarhom wara li benefikaw minn skemi differenti tal-awtorità ta' djar għal dawk li kienu jeħtieġu l-għajnuna. Rapport tal-awtorità b'analisi dwar investimenti mill-istat fuq 5 skemi differenti fuq dan il-perjodu ta' 6 snin ikkonkluda li bekk kull jumejn individwi jew familji fil-bżonn ingħataw saqaf fuq rashom. Dan seta' jkun possibbli grazzi għall-injezzjoni ta' 52 miljun euro mill-Gvern Laburista fl-iskemi li huma l-garanzija ta' depositu, sim tal-ekwità, self soċjali, New Hope u l-iskema Sir Sida Darek. L-aktar skema popolari mill-2017 kienet l-iskema Sir Sida Darek li tinkoraġixxi residenti ta' postijiet tal-Gvern jixtruhom waqt li jkomplu jgħixu fihom. Ir-rapport jinnota wkoll kif il-popolarità tal-iskemi offruti mill-awtorità jiġu kategorizzati fit-tlieta skont l-età, id-dħul annwali u l-istat ċivili tagħhom. Biex wieħed jieħu dan f'kuntest, dawk li jkunu żgħażagħ sa 39 sena jibbenefikaw iżjed mill-iskemi ta' garanzija ta' depositu, self soċjali u New Hope, waqt li individwi bell-40 u 49 aktar jirikorru għall-iskema tal-qsim tal-ekwità. Min-naħa l-oħra dawk li jkollhom iżjed minn 60 sena jgawdu l-iżjed mill-iskema Sir Sida Darek, la darba dawn storikament ikunu ilhom jgħixu f'postijiet tal-Gvern diġà għal 20 ta' snin. Tkellimna mal-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli li fakkar ukoll kif Malta għandha rata aktar ta' nies li huma sidien ta' darhom meta mqabbel mal-bqija tal-Ewropa, mhux l-inqas minħabba l-fatt storiku li fis-snin imgħoddija u fl-aħħar 11-il sena gvernijiet Laburisti investew l-aktar f'dan il-qasam soċjali. Mill-2011 sal-lum 85% tal-popolazzjoni saru sidien ta' darhom. Jidher li hemm żieda ta' 5%. Dan ifisser ukoll li aktar Maltin illum familji Maltin saru sidien ta' darhom għall-ewwel darba. U dan huwa pass pożittiv. Lill-Ministru Galdes staqsejnieh dwar it-triq il-qoddim anke biex l-awtorità tad-djar tibqa' toħroġ skemi bħal dawn li jgħinu individwi jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Il-riżultat pożittiv se jkompli jitkattar għaliex anke fix-xhur u fis-snin li ġejjin ħankunu qegħdin naħdmu biex ngħinu aktar il-familji li jagħmlu dik l-imbuttatura u qabża biex huma jsiru sidien ta' darhom ukoll.